Bil-proposta li l-Malti jiġi studjat bħala lingwa barranija minn xi Maltin f'Malta stess, inkunu qed imbarru lil sin Malti f'pajjiżna stess. Dikjarazzjoni skjetta mill-professur Charles Briffa waqt diskussjoni fil-programm Net Live fejn ikwota l-istess ħsieb tal-poeta nazzjonali Duncan Bsajla. Għandu poezija għaliex jgħid ħobb jekk jiswewlek l-isna barranin, imma l-ed barri il-minuta ġewwa, u l-kelma hija dbarri li rrid nifoka fuqha, għax jekk aħna sa nittrattaw lil-Maltin illi ma jitkellmux bil-Malti u santuhom iċ-ċans illi jistudjaw il-Malti bħala lingwa barranija, għawet imbarruħ ġo pajjiżna l-Malti. U qal li kontrarju għall-impressjoni li qed tingħata ir-riżultati tal-istudenti fl-eżamijiet tal-Malti huma fin-norma. L-istatistika uffiċjali mhijiex qed turi illi tfal qed imorru ħażin ħafna, imma qed turi aspetti normali. Hemm in-normalità illi dejjem kien hemm. Minnaħa tiegħu il-kittieb Trevor Zara qal li l-ebda pajjiż fid-dinja m'għandu ċittadini tal-pajjiż li l-lingwa tagħhom meqjusa bħala lingwa barranija. L-ebda pajjiż fid-dinja ma nsibu ċittadini tal-post li qed jgħixu f'dak il-post li l-lingwa tagħhom meqjusa bħala lingwa barranija. Dan huwa assolutament inaċċettabbli, anzi huwa insult u jmur kontra l-Kostituzzjoni tagħna u kontra l-att tal-isim Malti fejn ngħid li l-Malti għandu jingħata l-ikbar priorità. U oġġezzjona li l-Malti mallem f'livelli differenti ikunu joddu kollha għal pereżempju dħul fl-Università ta' Malta. U jekk ħajsiru xi eżamijiet differenti, m'għandhomx jitqiesu fuq livell wieħed. Għaliex ma rridux ngħidu li se jkollna mela eżami tal-livell mod, u dawn jitqisu kollha ndaqs. Illi ġifieri biex wieħed jidħol l-università jiġi kollox jgħod. Hemmhekk hija l-oġġezzjoni tagħna. Punti oħor fuq il-Malti li qed jiseħħu applikati vokazzjonali. Aħna jekk inti trid tmur l-ITS, iva billi jkollok xi ħaġa żejda ma jimpurtax, imma mhux minflok. Ifri aħna qed ngħidu ikollok l-eżami tal-Malti kif qiegħed issa tal-mezzek biex tiftehom. Jekk imbagħad inti għandek bżonn iktar vokabularju żejjed imħabba l-kara tiegħek, dak titgħallmu bħala żieda, bħala żieda, imma mhux minflok. Trevor Zara qal li min-naħa l-oħra kulħadd jaqbel li l-barranin jitalmu l-Malti biex aktar jintegraw f'pajjiżna. M'hemmx għalfejn li jitalmu b'mod grammatikali, iżda hu importanti li jitalmu jitkellmu għax jekk dan ma jsirx postijiet bħall-iskejjel ma jibqgħux jiffunzjonaw bil-Malti minħabba l-influss kbir ta' tfal barranin li ma jafux jitkellmu bil-Malti.